Servizz ġdid online jikkalkula rati ta' benefiċċji li persuna tkun intitolata lihom fuq bażi individwali. L-utent jintalab ċertu informazzjoni mandatorja bħala bażi għal determinazzjoni preċiża kemm jista' jkun u l-kalkulatur jirriżulta rata ta' benefiċċju li għandu dritt għaliha. Dan fejn jidħol allowance ta' tfal, benefiċċju ta' waqt l-impjieg, benefiċċju tal-mart u benefiċċju dwar diżimpjieg. U barra minn hekk, żewġ webs ġodda juru r-rati tal-benefiċċji kollha li jipprovdi d-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali flimkien mad-dati ta' meta dawn il-benefiċċji jkunu se jitħallsu. Detalji dwar is-servizz il-ġodda ingħataw mill-Ministru Michael Farrugia li sostna kif din l-inizjattivi apparti minn pjan holistiku tal-Gvern li jara s-servizzi governattivi aċċessibbli 24 siegħa kuljum. L-informazzjoni li jista' jkollu bżonn ma jkollux għalfejn joqgħod iċempel id-dipartiment, joqgħod imur id-dipartiment biex ikun jaf meta sa jsir jeħlas u anke jista' b'mod jikkalkula wkoll il-benefiċċji li jkun intitolat għalih kemm fil-fatt se jkun. Biex persuna taċċessa dawn is-servizzi li huma disponibbli wkoll fuq tablets u mobiles, trid tidħol fis-sit www.dssservices.gov.mt. U appjanat li fil-jiem li ġejjin jitnieda kalkulatur ġdid għal pensjoni tal-irtirar sabiex b'mod faċli tingħata stima tal-intitolament għal pensjoni ġala darba persuna tirtira. B'dan kollu fl-isfond il-pis amministrattiv fuq id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali f'dak li għandu x'jaqsam ma' riżorsi umani mistenni jonqos biex bekk ikunu jistgħu jiġu utilizzati b'mod aktar effiċjenti.